Tabru finalisti tal-Għaqdiet Sportivi Nazzjonali ta' din is-sena li se jiġu premjati nhar is-Sibt l-ewwel ta' Marzu. F'serata qasira iżda sinifikanti tqasmu ċ-ċertifikati lis-semifinalisti tas-seba' kategoriji iġġudikati minn ġurija u dawk li qed jipparteċipaw fil-vot popolari. Is-serata ġiet indirizzata mill-President u s-Segretarju tal-Għaqda Ġurnalisti Sport, Clinton Buħaġar u Lorraine Cunningham rispettivament, li tennew li l-kompetizzjoni għal darb'oħra reġgħet kienet waħda jibsa bid-diversi riżultati eċċellenti miksuba mill-atleti Maltin fl-2024. Ingħad kif id-differenza biex saret l-għażla kienet waħda minima li jfisser u ġieħ ras għall-ġurija li trid tiddetermina rebbieħa minn 24 dixxilpina sportiva differenti. Issemma wkoll kif għal darb'oħra waqt is-serata finali se jkunu qed jiddaħħlu ġurnalisti veterani fil-Hall of Fame bħala turija ta' apprezzament tax-xogħol li wettqu matul is-snin. L-Għażliet Sportivi Nazzjonali huma organizzati mill-Għaqda Ġurnalisti Sports b'kollaborazzjoni mal-Ministeru tal-Edukazzjoni, Sport, Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni. B'kollox irridu jitqasmu 12 l-unur li jinkludu l-sportiv, sportiva, żagħżugħ, żagħżugħa, coach, uffiċjal u tim tas-sena, kategoriji mirbuħa bil-vot tal-ġurija. Ma' dan jingħata wkoll il-People's Choice Award wara votazzjoni popolari. Jiġu premjati wkoll żewġ atleti ta' Special Olympics u l-aqwa attività internazzjonali tas-sena li tkun saret f'Malta stess, fost l-oħrajn.